ta' kuljum dejjem ħajkollok sfida waħda. Illi jew inti taqa' tentazzjonijiet, jiġifieri tajt illum m'għandix update nagħmilha għada, illum ħanikol hekk minflok hekk ħalli niżvoga, jew inkella illi inti żżomm ċertu focus. Li intajt isma' jiena minkejja kif qed inħossni llejla, jiena naf illi ultimately irrid nasal x'imkien. U naf illi billi noqgħod niżvoga llejla fil-ħelu u billi noqgħod niżvoga fl-ikel imbarazz, jiena ħansolvi xejn. Tajjeb? U din il-battalja ta' x'l-aħjar li nagħmel kontra x'għandi absit li nagħmel ħatibqa' għaddejja ħajtek kollha. Dik il-battalja tista' tispiċċa biss meta inti ċedi u taf daqsi. Meta inti ħaċċedi mhux ħaterbaħ dak li għandek bżonn, imma dak li inti għandek abtit. U jekk alla ħares qatt hemmhekk inċedu għal kollox, dak li inti għandek abtit ħajbqa' jerbaħ dejjem u hemmhekk fejn tispiċċa dik il-battalja. Il-bqija, dimenti li inti għadek bis-serjetà tixtieq li tasal, dik il-battalja kun preparata x'dik ħatibqa' dejjem miegħek. U mhux sinjal ħażin, sinjal li inti bniedma normali, jiġifieri m'għandek għal xejn tinkwieta. Issa, kif aħna ħanaraw illi kemm jista' jkun jerbaħ x'għandi bżonn u mhux x'għandi aptit? Sabu illi fost l-oħrajn huwa inti x'temmen illi inti. Inti x'temmen jien min jien. Jiena min jien dik il-persuna illi ma kull nofs tentazzjoni naqa'. Jiena dik il-persuna illi ma kull nofs ħsieb ħażin imur niffanga fil-friġġ. Jien dik il-persuna illi mal-ewwel sintomu ta' naqrajja ma mmurx training. Jew jiena dik il-persuna illi ngħid isma' jien mela iktar għandi bżonn training. Isma' ġej nervi mela sinjal ċar li għandi bżonn niċċaqlaq, mhux li għandi bżonn niekol. Pereżempju ġejja lejja jista' jkun illi jiena għandi bżonn nagħmel power nap. Il-famuża illi intom tpoġġu jdejkom fuq is-sodda talqu għajnejkom 10 minuti li dik sabu li qisha literalment inti għarqat ċertu ammont ta' sigħat. Jista' jkun li inti tgħid naħseb ġej il-ġuħ ma minnix li kilt, forsi għandi laċċ, ħanara kuxaċ li għandi. Liema persuna inti huwa ħajaffettwa, anzi ħanpoġġilkom mod ieħor, liema persuna temmen li inti ħajaffettwa anka fid-deċiżjoni fuq jekk tmurx għal dak li għandek bżonn jew dak li inti tixtieq. Mela inti għajt isma' jiena persuna dixxiplinata, jiena nafx l-aħjar għalija, jiena kapaċi niddeċiedi, jiena għandi kontroll ta' moħħi, jiena għandi kontroll ta' ġismi, għax iktar ma dawk temminhom u iktar ma tgħidhom, iktar ħajkun hemm ċans li vatmur għal dak li hemm bżonn mhux għal li tixtieq. Niltaqgħu.